Bħala parti minn investiment ta' ftit iżjed minn 3 miljun u nofs ewro fir-riċerka għall-mard infettiv, ġew magħżula 4 proġetti differenti li se jfittxu soluzzjonijiet għall-mard infettiv fosthom il-COVID-19. Dawn ir-riċerki jirrelataw ma' genome sequencing fejn tiġi studjata l-ġenetika tal-bniedem li kien infettat u l-ġenetika ta' persuni oħra li qatt ma kellhom il-virus. Dan kollu qed isir b'ħidma bejn Malta Enterprise u l-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. F'konferenza virtwali, il-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise Kert Farrugia stqar illi l-iskemi li għandha Malta Enterprise rigward riċerka u innovazzjoni ikopru il-proċess kollu kemm tal-istudju tekniku kif ukoll is-salarji u spejjeż oħra. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando qal li fl-ewwel żviluppi tal-pandemija derbu mod ċar illi l-isfidi u d-diffikultajiet nazzjonali u globali jistgħu jingħelbu permezz tar-riċerka u għalhekk kien importanti dan il-fond. Il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli qalet illi mill-2018 sal-2020 l-investiment fir-riċerka kiber sew u din hija għajnuna diretta lil pazjenti u li bija tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-mard infettiv. Bdejna b'220,000 euro investiti fis-sena 2018 għal 4 miljun euro investiti fis-sena 2020 li hija s-sena tal-pandemija. Il-ħsieb ta' dan il-gvern huwa li nkomplu naħdmu biex naċċertaw ruħna li issa nagħmlu l-pass li jmiss fejn naqdu flimkien ix-xogħol li jagħmlu l-akkademiċi u r-riċerkaturi max-xogħol li jsir min-negozju biex dik ir-riċerka tiġi kummerċjalizzata. Il-Ministru għar-Riċerka, l-Innovazzjoni u l-Istrateġija wara l-COVID-19 Owen Bonnici saħaq li din l-inizjattiva hija investiment fit-talent tar-riċerkaturi tagħna u xhieda tal-fatt li x-xjenza u r-riċerka huma kruċjali għall-futur aħjar. Il-bżonn ta' ħolqien ta' ekosistema robusta ta' innovazzjoni f'pajjiżna hija mira ta' gvern sħiħ. Il-gvern kollu jemmen favur din id-direzzjoni għat-tisħiħ ta' pajjiżna.